David Casa ħareġ jgħid li tħejjiet għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea minn pajjiżna huma dilettanteski. Fi stqarrija qal li ma kienx marraf blaqat li saru f'setturi marbuta ma' kumitati illi hu membru tagħhom hu. Il-kritika ta' Casa kienet diretta lejn il-Ministru Elena Dalli biex ftit ta' sigħat wara r-riżulta li kien hu illi ma attendix għall-istediniet li sarulu. B'reazzjoni il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili qalet li fil-ġimgħat li ġejjin il-Ministri Maltin se jkomplu jiltaqgħu miktar membri tal-kumitati fih dan il-Parlament Ewropew, inkluż dawk li fil-kumitat hemm koordinatur għall PPE David Casa. Il-Gvern jittama li din id-darba David Casa jilqa l-invitu jattendi, kontrarjament għal dak li jagħmel f'Diċembru li għadda meta baqa' ma weġibx għall-istedina li saritlu minn rappreżentanza permanenti għall dwar kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-membri parlamentari Ewropej, inkluż waqt il-Presidenza qalet l-istqarrija. Biex hekk kien innotat kif l-Oppożizzjoni qed terġa' tirrikorri għal tattiċi ta' tixwix kontra pajjiżna mal-barranin. Intqal l-Oppożizzjoni għadha ma tistax taċċetta li se tkun din l-amministrazzjoni li tmexxi l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Għalhekk tipprova titfa' dubji ta' kull darba. Jekk l-Oppożizzjoni trid verament toffri rid tal-kooperazzjoni lill gvern u tittieħed bis-serjetà, għandha tieqaf tuża dawn it-tattiċi biex tagħmel ħsara lil pajjiżna għal raġunijiet partiġjani, qal il-Ministeru ta' Elena Dalli.